ħanaħarqu aktar kaloriji. Apparti minn hekk, diment illi aħna u dan huwa prinċipju verament fundamentali, illi semmejnih ħafna drabi u ma nixbaqat nirrepetih għax vera nixtieq li nwasslu. Kwalunkwe sistema illi bija jiena qiegħed naħraq iktar kaloriji milli niekol, jekk ħantija biżejjed żmien, ħatkompli tini ir-riżultati illi nkompli nitlef xi ħam żejjed. Imma jista' jkun ukoll illi wara li mbagħad neħħejt ċertu weight żejjed, jista' jkun li għandi bżonn nirreżedi kemm qed niekol, għax jekk jiena pereżempju kont niżen 120 kilo u issa qiegħed niżen 90 kilo, ma għandi bżonn l-istess ammont ta' ikel illi kelli bżonn meta kont niżen 120 kilo. Jista' jkun li fuq parità dietitian għandi bżonn għall-mont tal-kelb ma nżidx daqsxejn il-protein u naqqas pereżempju mill-carbohydrates. Jew jista' jkun li bħala persentaġġi it-tieni parir illi nibqa' bl-istess persentaġġi, jiġifieri xorta pereżempju kwart tal-ikel tiegħi jiġi minn protein, kwart jiġi minn carbohydrates u l-kumplament jiġi minn fats tajbin jażelulhom tajbin. U naturalment anke għażla varjata ta' ħaxix illi iktar ma jkun hemm kuluri tipikament għal ħafna każijiet huma aħjar. Tajjeb, jiġifieri mhux għax pjanta li kien ħadem darba miegħi ħajbqa' jaħdem miegħi għal dejjem, mhux minn 120 se nasal biex inkun pereżempju ħanivvinta ta' numri apposta, ġast tal-eżempju biex inti tifhimni. Biex minn 120 nasal għal 60, irid nibqa' dej bl-istess pjanta li kien bl-istess ammonti eżatt, għax il-ġisem jevolvi, il-ġisem jinbidel u jkollu bżonn bidla mhux biss biex inkomplu naraw ir-riżultat, imma normalment anke hemm mental break. Għal daqstant aħna, grazzi għal din varjetà illi qed tittina din il-mental break, ħafna min-nies ikomplu mexjin fi triq it-tajba għax huma qed jieklu affarijiet differenti, għandhom għażliet differenti. Għandhom anka pereżempju lok illi jistgħu jimxu bla ftit, jgħid isma'. Jien allum pereżempju m'għandix aptit insajjar ħut. X'nista' nieħu minflok ħut? Hemm proteini u sorsi ta' proteini differenti apparti il-ħut illi jistgħu jagħtuna xorta il-proteini li għandna bżonn biex insemmu ftit eżempji. Ħafna għażla ta' laħam abjad. Ammont kontrollat ta' bajt. Għandek pereżempju anka Greek yogurt. Ammont kontrollat anka ta' ħalib. Dawn huma sorsi magħrufin sew ta' protein imma jeżistu sorsi oħrajn illi aħna tkun idea tajba illi invarjawhom matul il-vjaġġ tagħna biex kemm jista' jkun aħna ma niġux bord illi niklu dejjem l-istess ikel. Avolja għandek min jgħidlek jiena hekk nafni, hekk l-aħjar nikol dejjem l-istess ikel u nibqa' dej bih. Però xorta matul iż-żmien ħajkun hemm bżonn 99% illi naqsu l-ammonti jew inkella nibdlu ftit il-persentaġġi li jkollna bżonn again dejjem fuq pari ta' nutritionist jew f'każ ta' mediċini u kundizzjonijiet pari ta' dietitian. Mela naħseb wasal il-messaġġ tiegħi llum. Kwalunkwe sistema diment illi qed naħarqu aktar milli nieklu tista' tina r-riżultat. L-importanti illi ntuha biżejjed żmien, l-importanti naraw ukoll illi dak l-exercise illi aħna qegħdin nagħmlu qiegħed ikun effettiv biżejjed, tajjeb, u hemmhekk fejn anke coach kwalifikat ħajidħol, pereżempju aħna New Better Life nagħmlu dawn in-nofsija sessions illi fihom ħadmu kullum kien, ġurnata wara l-oħra ħanħadmu body parts differenti, ħanagħmlu exercises differenti biex mhux biss il-ġisem iħaddem partijiet u aspetti differenti tal-fisika tiegħu, imma wkoll għall-moħħ biex ikun hemm il-varjetà. U xogħol coach huwa illi floħ ma inti toqgħod tara tgħid ħanagħmel illum. Dejjem pereżempju kien hemm min jgħid li l-ġim nispiċċa fuq it-treadmill, nagħmel naqra weights fuq xi jfettilli u nerġa' nispiċċa fuq il-cross trainer. Dik apparti li tista' tkun boring u ċertu nistaqtalhom qalbhom, tajjeb. Xogħol coach huwa li jkun pjanalna u x'se nagħmlu dakinhar, ħajkun qed idur magħna, jkun qed jarana fuq x'qed nagħmlu u allura apparti li bis-saħħatek aħna ħannaqsu riskju ta' injuries għax coach qed jgħidilna u qed jurina l-exercises kif għandhom isiru. Xogħol coach ukoll huwa li jtina alternattivi, jtina modifications jekk pereżempju kultant ikollna xi jajma lemma jmalaw. Omna b'xi stiff neck, xi naqra pereżempju si ituġani, whatever. Xogħol il-coach huwa li ħajadatta skont iċ-ċirkostanzi u l-bżonnijiet, tajjeb. U mela l-appell tiegħi huwa dan, diment li huwa pjanta l-ikel sustanzjuż, da mhux qed ngħidu ħanoqogħdu nieklu xi ħassaw ta' dama, għax naf żgur illi jekk ikol ħassaw ta' dama biss, mela jiena żgur qiegħed niekol ftit. U għax qed nagħmel exercise qed naħraq ħafna x'nafu illi dik li jgħidula crash diet bħal din li qed insemmi li niekol xi ħassaw ta' dama biss, dik ħadd irriżulta illi dalwaqt wara ftit ġranet, apparti li ħataqbiżli, meta jien ħan irritorna biex inkompli nżid tajjeb l-ikel illi kont nikol qabel forsi nerġa' nibda nikol daqskemm kont nikol qabel jew inkella anka jekk minħassaw ta' dama żied sempliċement ftit ikel ieħor, ħanibda ninnota illi l-pis ħajrġa' jibda tiela u tiela gradwalment ċertu nies sfortunatament wara crash diet jirvillaw
u jiklu kważi kważi iktar milli kienu jiklu qabel. U tista' timmaġina kemm anke l-pis ħajritorna malajr. Ġifieri dak mhuwiex proċess illi ħajtina ir-riżultati għat-tul ta' żmien, tajjeb, ħajkun temporanju biss il-bidla li ħanaraw u jkun hemm min li hija verità illi anke jispiċċa pereżempju l-isptar minħabba l-ammonti żgħar ħafna jew xejn ta' nutrienti, ta' vitamini, ta' minerali li jkun qed jiekol u għal daqstant din mhijiex rikkomandata xejn laqqas għas-saħħa aħseb wara għar-riżultati long term illi rridu ġejju. Jekk taħseb illi nistgħu ngħinuk aħna a New Better Life, bażikament apparti illi nagħmlu daw il-group sessions li qed insemmi minna xar, għandna diversi membri illi naqdu magħna anke mid-dar, jew għax joqogħdu l-bot, għandna diversi nies li joqogħdu anke pajjiż ieħor bħal Brussels, Luxemburg u l-Italja fost l-oħrajn. Illi daw is-sessions mela ħajsiru kemm mill-istudju minna xar u anke jistgħu jsiru online mid-dar, ikunu kemm live, ġifieri f'ħinijiet speċifiċi, u anke għal min ikun iktar komdu jitrenja fil-ħin li hu komdu għalih, pereżempju tard bil-lejl, jista' anke jsegwihom recorded, tajjeb, għax l-importanti mhux fejn jsiru, imma li jsiru. Naturalment meta hemm coach qed jara kif qed ngħidu huwa dejjem aħjar minħabba ċirkostanzi bħal pereżempju isma' u jekk jien għandi għajma lemma jmalaw u jekk jiena minix ċert kif qed nagħmilhom, dejjem l-aħjar illi coach qed jarana jew preżenti jew inkella bit-teknoloġija bil-video illum nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet ukoll. Apparti minn hekk nikkolaboraw ma' dietitian kwalifikata illi din ħad ibbażalna il-pjan tal-ikel personali skont kemm niżdu, kemm għandna żmien, li ma ikel nippreferu, jekk hemm xi kundizzjonijiet mediċi jew inkella jekk nieħu xi mediċini, naturalment fejn qiegħed illum u fejn nixtieq li nasal u anke it-tip ta' exercise li nagħmlu. Mela id-dietitian ħad tieħu kollox into consideration, skużani, u l-pilastru ieħor huwa illi apparti li l-coaches tal-exercise qed isegwuna, ħajkollna wkoll kuntatt dirett mad-dietitian biex jissegwina wkoll. Ħanibatula pereżempju bil-WhatsApp jew bil-Messenger hemm min anke jibbukja video call jew voice call magħha biex flok ma toqgħod terġa' tinqala biex tiddiskuti affarijiet dwar nutrition illum bit-teknoloġija mill-kumdita ta' darek tajjeb jew mill-kumdita tax-xogħol tista' anke titkellem u tik il-pariri. Skużani. Illum ħanaqaf għax lablaw biżejjed jiena u l-ħabib tiegħi hawnhekk nawguralkom ġurnata mill-aqwa u s-saħħa u l-ġid. Niltaqgħu.